Rridu nkunu partit li jimpurtah fejn il-partitarju ma jħossux traskurat, partit li jifhem il-weġġat tan-nies, partit li hu gburi bil-wirt tiegħu. Partit illi jirrikonoxxi l-iżbalji tiegħu iva, imma partit ukoll li jkun gburi bil-legat tiegħu, bil-birt tiegħu, b'dak li ħalla warajh. Aħna l-partit ta' politiċi kbar, aħna l-partit ta' politika tajba, aħna l-partit tal-indipendenza, aħna l-partit tal-Ewropa, tad-demokrazija, tal-libertà, tas-servizzi finanzjari, tal-edukazzjoni, tas-saħħa, taż-żgħażagħ, daku il-Partit Nazzjonalista. Sostna dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley fid-diskors tiegħu waqt il-mass meeting tal-Indipendenza li sar fuq il-Fossos tal-Furjana. Il-Partit Nazzjonalista u dak il-Partit Glorjuż li wettaq il-mixja storika ta' pajjiżna, partit li dejjem ġie msejjaħ biex jagħti l-viżjoni tiegħu, partit li ġab il-bidla. Dak li għamel il-Partit Nazzjonalista tul iż-żmien qed jiftaħar bih illum min qiegħed fil-gvern. Aħna konna l-partit li ġibna l-indipendenza waqt li ħaddieħor rrid l-integration mar-Renju Unit. Aħna daħħalna lil Malta fl-Unjoni Ewropea waqt li ħaddieħor irid idaħħal lil Malta f'partnership. Il-Partit Nazzjonalista ġab ekonomija miftuħa waqt li l-Partit Laburista ġab biss ekonomija magħluqa. Aħna konna dak il-partit li ħsadna l-frott li qed jinqata' llum. Ara llum huwa faċli illi jagħtaw il-ġid u l-frott ta' ekonomija moderna b'saħħitha. Imma min xettel, min ħawwel, min saqqa biex il-frotta tinqata' llum. Jistgħu jiftaħru b'rix ħaddieħor kemm iridu, imma l-viżjoni għal dan il-pajjiż dejjem sawwarnija aħna tal-Partit Nazzjonalista. Clyde Pooley saħaq li b'vuċi waħda rridu nkomplu nispjegaw minn aħna u x'inhi l-viżjoni tagħna. Aħna ma nbijgħux iċ-ċittadinanza tagħna, aħna nemmnu fil-valuri tal-ħajja, nemmnu f'kull wieħed u waħda minnha. Il-Partit Nazzjonalista joffri l-aqwa servizz tas-saħħa u mhix ibih l-isptarijiet tagħna lil xi ħadd li ma nafuhx. Tajna 50 miljun euro lil Vitals u ħallewna biss ħofra ġewwa Għawdex. Għandna gvern li qed jaħtaf lill-istituzzjonijiet. L-Avukat Ġenerali sar pupass tal-gvern. Il-gvern qed jisfrutta lil ħaddiem u jaħdem biċ-cheap labor, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista kienu għadu il-Partit tal-ħaddiema. Fuq naħa għandna gvern bla ruħ u fuq in-naħa l-oħra għandna s-soċjetà li jimpurta. Il-poplu jrid isidna preparati bi pjan serju għall-futur. Irridu nħarsu lejn l-isfidi finanzjarji u organizzattivi. Flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qed nagħmlu minn kollox biex ikollna riżultati li rridu l-ħin imma li se jkunu qed jidhru. Clyde Pooley saħaq li f'din l-aħħar sena minn mindu Adrian Delija ħadd mexxija tal-partit fideh kien hemm rekord ta' tesseramenti ġodda 1700, l-aqwa rekord fl-aħħar 13-il sena. Sostna li l-Partit Nazzjonalista diġà beda bil-ħidma tiegħu għall-elezzjonijiet li se jkollna f'pajjiżna f'Mejju tas-sena d-dieħla. Il-Partit Nazzjonalista diġà approva 7 kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kif ukoll madwar 200 kandidat għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. L-età tat-tesserament niżżet tal-14-il sena biex bekk ikollna partit li jagħti iktar vuċi liż-żgħażagħ għax iż-żgħażagħ huma l-preżent u l-futur ta' pajjiżna. Is-Segretarju Ġenerali qal li għandna pensjonanti li qed jaqilgħu 600 euro fix-xahar filwaqt li nies tal-qalba tal-gvern qed jaqilgħu 600 euro kuljum. Familji li qed jgħixu f'garaxxijiet minħabba li paga ma sservjhomx biex ilaħqu mal-ħajja. Nies li huma mbeżżajn jimxu fit-toroq waħedhom minħabba l-kriminalità li hawn f'pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni biex dan kollu ma jibqax iseħħ. Clyde Pooley temm id-diskors tiegħu fejn qal li l-Partit Nazzjonalista għandu d-dover li jirbaħ dan il-mument diffiċli u jerġa' jiżra t-tama u l-entużjażmu fil-kawża tiegħu. Stqar li nsab konvint li kulħadd se jagħmel l-almu tiegħu għax aħna dejjem konna u għadna partit maqut. Aħna mhux se nċedu, aħna mhux se naqtaw qalbna, għax aħna nazzjonalisti, għax aħna inħobbu l-pajjiżna u jinfidu xjus li dan il-partit taħt it-tmexxija ta' Adrian Delija bil-viżjoni tal-kap Adrian Delija se jerġa' kwista lura il-glorja tiegħu. Bib ninaqdu, united we stand, divided we fall. Kuraġġ il-pajjiż qed isejjaħ għal darb'oħra lil dan il-partit.